Tifhmu wkoll iżda li mhuwiex possibbli għall-Gvern li jwieżen lil kull ħaddiem fil-Gżejjer Maltin u Għawġin, lil kull industrija fil-Gżejjer Maltin u Għawġin. Sfortunatament, minkejja diversi appelli li saru l-pakketti ġenerużi u aggressivi li ħareġ il-Prim Ministru, Robert Abela stess ammetta li waqt il-kriżi tal-coronavirus mhux kull ċittadin Malti u Għawġi se jkun qed jingħata għajnuna finanzjarja mistħoqqa. Robert Abela ddikjara dan waqt laqgħa li kellu mal-MDA u Real Estate Agencies fejn qal li wara l-kriżi medika li ninsabu fiha se tkun l-industrija tal-kostruzzjoni li toħroġ lil pajjiż mid-deficit li daħal fih. Dan id-deficit issemma minn Sandro Ketkuti, il-President tal-MDA. Aħna nifhmu li l-industrija tal-kostruzzjoni hija forsi waħda mill-uniċi industriji li tista' ukoll tikkontribwixxi għal dan id-deficit fenomenali li għandu l-pajjiż qudiemna bħalissa. Ketkuti saħaq li anke l-industrija tal-kostruzzjoni ħasset id-daqqa tal-COVID-19. Tifhem bħala Prim Ministru m'għandix dubju li tifhem illi l-industrija tal-kostruzzjoni għalkemm ma kienx hemm direttivi mill-awtoritajiet tas-saħħa biex tieqaf xorta waħda għaddejja minn diffikultajiet kbar. Waqt din il-laqgħa f'Kastilja tkellem ukoll Douglas Salt fisem l-Estate Agencies li ddikjara li mal-2500 ħaddiem f'din l-industrija bħalissa jinsab prattikament mingħajr ebda dħul. L-industrija tagħna bħalissa wieqfa. Din il-laqgħa saret hekk kif f'pajjiżna numru kbir ta' kumpaniji u individwi għadhom ma ggwadanjaw xejn mill-pakketti mħabbra mill-Gvern.